Merħba ħbib għallana il-program fej fih ħan diskutu ix-xahar ta' Elul, xahar li huwa bibliku u jibda illum għandna 25 ta' Awwissu u f'dak li huwa kalendarju bibliku jibda ix-xahar ta' Elul. Huwa l-ewwel jum tax-xahar ta' Elul. Nafu li għalkemm aħna l-kalendarju tagħna jissejjaħ Gregorjan huwa kalendarju li nġi maħluq mill-bniedem u għaldaqstant insibu nazzjonijiet differenti b'kalendarji differenti meta tibda s-sena u meta tispiċċa. Imma nafu wkoll li fl-Iskrittura Alla tagħna kalendarju bibliku. U dan il-kalendarju ma tajonnix għal xejn. Permezz tiegħu, permezz tal-movimenti tal-istilel u permezz tal-qamar, inkunu nafu meta ser jibda x-xahar u għaldaqstant nistgħu nkunu nafu meta ġejjin is-seba' festi li għalina biex niċċelebraw. Fil-fatt is-sena biblika tibda l-ħabta ta' Marzu u nafu li f'nofs l-ewwel xahar ta' Abib nagħmlu dik li tissejjaħ il-festa ta' l-Għid il-Kbir. Niċċelebraw meta Alla ħareġ il-missirijiet mill-jasar tal-Eġittu, ħassibhom, proteġihom, mexxihom għal 40 sena fid-desert sakemm wassalhom fl-art imwiegħda. Min-naħa l-oħra aħna bħala messjaniċi, bħala nies li nemmnu f'Jexua il-Messija għas-salvazzjoni tagħna, aħna wkoll niċċelebraw il-ħelsien minn taħt il-ħakma ta' Satana u li permezz tad-demm ta' Jexua aħna għaldaqstant meħlusa niċċelebraw ukoll il-fatt li Alla anki f'dan iż-żminijiet meta aħna għaddejjin minn dan id-deżert ta' din id-dinja qed jipproteġi il-poplu tiegħu u jimxi mal-poplu tiegħu sakemm naslu f'dik il-ġurnata fejn nidħlu fl-art imwiegħda għal ħajja ta' dejjem. U allura qed naraw illi wasalna llum l-ewwel ta' Elul wasalna fis-sitt xahar. U f'dan ix-xahar huwa importanti ħafna dan ix-xahar fil-kalendarju Ebrajku Bibliku il għaliex huwa xahar fejn fih nippreparaw għal festi li issa ġejjin. Dalwaqt nibdew biex niċċelebraw 3 festi illi Alla għalilna biex niċċelebraw 3 mis-7 li isemmi fil-kelma tiegħu. Fil-fatt għandna l-ewwel waħda hija dik ta' daq ta' trombi. Ħan nitkellmu xi ftit fuqha llum dik il-festa wara id-daq ta' trombi għandna wkoll l-iktar jum solenni fil-kalendarju Bibliku jum Kippur u mbagħad wara jum Kippur għandna il-festa ta' Sukkot. Id-daq ta' trombi niċċelebrawha u xi tfisser din il-festa lina. Il-fatt li kienet jindaqqu it-trombi ġewwa Iżrael kienu jaxxandru il-wasla tar-re. U għaldaqstant meta aħna issa wara li jgħaddi dan ix-xahar niċċelebraw din il-festa ta' trombi nkunu qed niċċelebraw il-miġja ta' Jexua fostna. Meta ser jerġa' jiġi għat-tieni darba Jexua din id-darba mhux bħala tarbija, mhux bħala ħaruf, imma bħala ir-re ta' Ġuda, ir-re tar-rejiet, is-sultan ta' Slatem. U allura jindaqqu it-trombi biex inxandru illi Jexua ir-re tagħna reġa' ġej. U din hija l-qofol ta' dik il-festa. Tradizzjoni f'dana il-kalendarju ukoll Ebrajku hija l-frażi li ngħidu ir-re qiegħed fil-għalqa. Matul dan ix-xahar ir-re ngħidu li qiegħed fl-għalqa. Ila għaliex ngħidu hekk, ila għaliex kienet tradizzjoni mal-poplu Ludi illi ir-re dejjem kien jiġġor l-palazz tiegħu tajjeb. Fix-xahar ta' Settembru kien jinża l-ħwejjeġ tiegħu, kien jinża mid-dinjità tiegħu, kien jinża mill-glorja kollha li jġib it-titlu ta' re u kien imur jgħix fit-tinet mal-poplu tiegħu għal matul dan ix-xahar. U hija xi ħaġa interessanti illi allura issa mhux inti qed tmur quddiem ir-re, imma huwa ir-re li qed jiġi għalik. X'inhi d-differenza? D-differenza hija li meta ir-re kien jgħix fil-palazz kienu jew in-nies ta' madwaru li kellhom aċċess biex ikellmuh, forsi
kien ikellu dawk hemm l-advisors politiċi jew anke profeti spiritwali kienu jmexxu fl-ispiritualità. Jew inkella jekk kien xi ħadd li ma jammarx ġol palazz, ma jaħdimx ġol palazz, kienu kun qiegħed hemm għax wis probabbli huwa akkużat b'xi qerqa. U iċ-ċansu li kienet tiġi maqtuha għalih is-sentenza għal mowt. U dan kollu jfakkarna illi anke aħna għad irridu nidru quddiem Alla il-Missier għal ġudizzju. Biex inkomplu bil-messaġġ tagħna għal jum ta' Elul, allura qed naraw issa li għax-xahar ta' Elul matul dan ix-xahar ir-re joħroġ mill-palazz u jiġi idur u jammar man-nies għaliex għax jixtieq li jkun parti mill-poplu tiegħu, jixtieq li jammar mal-poplu tiegħu, ma jixtieqx ikun il-bot minnu, ma jixtieqx ikun differenti. U dan huwa dak li jagħmel ukoll Jexua. Jexua neża' mill-glorja tiegħu, neża' id-divinità tiegħu u għażel li jiġi fostna bħala bniedem, il-għalix hija x-xewqa ta' Alla illi dejjem jammar mal-poplu tiegħu. Interessanti ħafna fil-fatt li aħna ta' Malta Messjanika u dawk in-nies imxerda bad-dinja kollha li jemmnu bħalna ma nemmnux li Jexua twieled fil-25 ta' Diċembru, anzi aħna li kan ikkalkulawha bħala festa letteralment pagana, festa li Alla ma jridniex niċċelebraw, qatt ma ordnanna niċċelebraw, imma Jexua ġi jammar twieled f'din id-dinja matul dan ix-xahar ta' Elul. Fil-festa, aħna nemmnu li Jexua twieled fil-festa ta' Sukkot u fuq dan issa ser nitkellmu wkoll. Li rrid nagħmel enfasi huwa is-sitt ittra tal-alfabet Ebrajku li hija litra Vav. Litra Vav illi qabel inħolqot l-ortografija, qabel il-bniedem ħoloq l-ABC biex jikteb, kien ipenġi dak li jrid biex jesprimi ruħu. U dina litra Vav kienet tkun impenġija bħala dak li aħna nsejħulu peg. Peg dak huwa dak il-musmar kbir li isamru it-tinet meta n-nies imorru jagħmlu camping, isamru l-kamp mal-art u jużaw dan it-tip ta' musmar peg. L-istess jużawhom in-nomadi li kienu jgħixu u anke forsi għadhom jgħixu fid-desert illum il-ġurnata. U interessanti għaliex milli qed naraw Jexua twieled fostna fis-sitt xahar ġi biex jammar fostna, ġi biex jagħmel it-tinda tiegħu hawnhekk ħalli jkun jista' jgħix mal-poplu tiegħu. Fil-fatt dan naraw anke fil-Vanġelu ta' Ġwanni, fil-kitba ta' Ġwanni l-ewwel kapitlu vers 14 fejn jgħid u l-verb, il-kelma li tirriferi għal Jexua, il-verb sar bniedem u għammar fostna. U aħna rajna l-glorja tiegħu, il-glorja li għandu mill-Missier bħala ibnu l-waħdini mimli bil-grazzja u il-verità. U allura qed naraw illi ir-re ġie biex jammar fostna. U bħalma kienet it-tradizzjoni dak iż-żminijiet, ir-re kien fix-xahar ta' Settembru joħroġ mill-palazz tiegħu jmur jintaqa' man-nies, hekk ukoll Jexua twieled matul dan ix-xahar f'dan il-perjodu ġie biex jammar u jingħaqad jammar u jgħix mal-poplu tiegħu. Fil-fatt aħna ngħidu ir-re qiegħed fl-għalqa. Il għaliex qiegħed fl-għalqa. Ir-re qiegħed fl-għalqa għax irid jiltaqa' magħna. X'inhi dik l-għalqa? Dik l-għalqa hija qalbna. Issa aħna nafu li qalbna hija maqsuma f'erba' chambers, erba' qishom parti differenti li tħabbat fihom il-qalb. Allura ejja nikkonsidraw li din il-qalb hija erba' iliqi li aħna irridu nieħdu ssieb, aħna irridu nikkultivaw, irridu naħdmu fihom. Ejja ma nkunux daqstant boloħ illi naħdmu f'waħda minn dawn l-iliqi għal skop tagħna u nimmissjaw li tilfu ċ-ċans li niltaqgħu ma' Jexua meta jidħol f'waħda minn dawk l-iliqi tagħna, meta jiġi fl-għalqa tagħna biex jiltaqa' magħna ejja noqogħdu attenti li ma nitilfux dak iċ-ċans li niltaqgħu miegħu il għaliex aħna moħħna f'dak li qed inkabbru aħna
f'dak li aħna għandna bżonn bħalma jagħmlu ħafna meta ma jagħtux każ pereżempju il-kmandament tal-jum qaddis tas-sibt, għax jekk iżommu l-jum qaddis tas-sibt jitilfu ħafna inkam, imma biex idaħlu dak l-inkam qed jitilfu ċ-ċans li jiltaqgħu ma' Jexua il-Messija. U dan hu l-messaġġ li rridu noħorġu minn dan it-talim illum. Ejja ma nkunx daqstant boloħ li nintilfu f'dak li d-dinja qed ittina, f'dak li d-dinja qed toffrilna u nitilfu ċ-ċans li niltaqgħu mas-Sid u s-Salvatur tagħna Jexua l-Messija. Issa għandna allura bej wieħed ieħor 40 jum li fihom naslu wara 40 jum jibdew millum, 40 jum ta' riflessjoni ngħidulhom aħna naslu għall-aktar jum solenni fil-Bibja dak li huwa il-jum qaddis ta' Jom Kippur. U Jom Kippur illa li ngħidu 40 jum, ngħidu 40 jum illa li ġdana jirriflettu l-40 jum jissimbolizzaw l-40 jum li Mosè għamel fuq il-montanja wara id-dnub ta' l-oġol ta' deb, nafu li Izrael għamel oġol ta' deb biex jadura l-Alla xi ħaġa li Alla ma rridx u Alla bagħat għal Mosè għamel 40 jum fuq il-montanja jieħu istruzzjonijiet mingħand Alla kif għandna nersqu lejh, kif għandna nqimuh, kif għandna ngħixu. U meta reġa' niżel lura wara dawk l-40 jum, Mosè allura kien issa jum il-ġudizzju. U nafu li Alla ħafrilhom sabu favur f'għajnejn Alla u għaldaqstant Jom Kippur jirrifletti dak il-jum meta aħna ħanidru quddiem Alla għall-ġudizzju. U allura matul dawn l-40 jum aħna nitolbu l-Alla sabiex jenna nfittxu xemm ħażin ġewwa qalbna, xemm xi ħaġa li qed iżomm li jkollna relazzjoni intima perfetta miegħu, nitolbuh sabiex jurina x'għandna ħażin ħalli nkunu nistgħu nbidluh biex nibdew nippreparaw ruħna għal daw il-festi li ġejjin. Aħna nafu kif anke dal-festi pagani li naraw għaddejjin anke ġu din il-gżira jibdew jippreparaw għalihom minn ħafna ġranet qabel, ħafna żmien qabel. U hekk irridu nagħmlu aħna. Meta niġu biex niċċelebraw il-festi tal-Mulej, ejja ħalli nibdew nippreparaw ruħna. Ejja ħalli nippreparaw ruħna ħalli nkunu nistgħu verament nesperjenzaw il-ferħ u l-barkiet li jġibu daw il-festi meta aħna niċċelebraw. Fuq daw l-40 jum nitkellmu issa fil-programm li jmiss. Ħanippruvaw intellaw programm kull jum għal daw il-perjodu tax-xahar ta' Elul u għaldaqstant għandna ħafna fuq ix niftħu. Daw l-40 jum ta' riflessjoni ħanitkellmu fuqhom ukoll fil-programm li jmiss. Ħanifqu b'dana il-messaġġ tal-lum ma ninsewx x'qalinna Alla l-Missier permezz tal-profeta Malakija kapitlu 3 vers 7 fejn Alla jgħidilna hekk sa minn żmien missirijietkom twarrabtu mill-praċetti tiegħi u ma ħaristuhomx. Mela Alla qed jakkuża l-poplu tiegħu, qed jakkużah l-isem minn tajtkom 7 festi, tajtkom il-praċetti u m'intomx iżommuhom. Qed jgħidilhom intom tiċċelebraw festi pagani. Iġġorru statwi fuq spallejkom tad-deb tal-fidda tal-injam. Kollox mejjed xejn ħaj. Ara x'qed jgħidilna Alla permezz ta' Malakija. Erġu lura lejja u jien nerġa' lura lejkom jgħid il-Mulej ta' l-Eżerċiti. U dan huwa l-messaġġ li għandna nieħdu llum. Ejja ħalli verament induru lejn Alla, ejja ħalli nħallu l-bluwa firħa tad-dinja għal dawk li jgħixu fid-dinja. Aħna poplu tal-Alla suppost aħna differenti mill-kumplament tad-dinja. U għaldaqstant waħda mill-affarijiet li turi li aħna differenti u li ma niċċelebrawx dawl ħafna pagani magħmulin minn knejjes imma niċċelebraw il-festi ta' Alla il-Missier. 3 illi issa ġejjin dal-waqt, jekk mhux 4 b'kollox ġejjin dal-waqt matul issa wara x-xahar ta' Elul, u għaldaqstant ejja nippreparaw ruħna biex niċċelebraw daw il-festi. U nagħlqu dan il-programm bħal dejjem billi nofru talba żgħira lill-Missier
u nitolbuk Mr. Qaddis sabiex taħfrinna niġu qoddimek Alla ta' Izrael, Alla ta' Abraham, ta' Isaac u ta' Ġakob. Mulej nitolbuk ħniena, nitolbuk taħfrinna ta' kemm ħallejna il-bniedem jaqarraq bina, ta' kemm ħallejna il-min ibellanna gideb Mr. Qaddis. Imma llum mulej illum nażel illi niġi lura lejk. Mulej nitolbok sabiex tirrestawra li ruħi u tressaqni aktar qrib tiegħek. Bħalma għattinna int Mr. Qaddis permezz tal-profeta